F'rapport li ħareġ l-Awditur Ġenerali ftit tal-jimilu intqal illi l-ispiżjara huma imħassba bl-ammont ta' mediċini out of stock illi hemm fl-iskema l-ispiżjar tal-għażla tiegħek. Fost il-mediċini illi ta' spiss ikunu out of stock hemm il-warfarin. Din hija mediċina li traqqa id-dem u żomm il-konsistenza tad-dem fil-livell mixtieq u bekk tista' tipprevjeni trombożi. F'kummenti li kien tal il-One News wara l-istejjer illi żvela dan l-istazzjon dwar nies li kienu qegħdin jistennew il-pillola warfarin, il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar kien iddikjara illi ilu ma jisma' bil-problema ta' mediċini out of stock. Tal-pilloli out of stock, sa fejna fina, inna ma nitkellmu fuqha ħafna u ħafna żmien. Iżda 5 ijiem biss wara illi Joe Cassar tana dan il-komment, il-Ministru innifsu konferma fil-Parlament illi il-warfarin kienet out of stock u għatem il-problemi dwarha. Meta kienet iwieġeb għal domanda parlamentari tad-deputat Laburista Chris Saġus, il-Ministru Cassar qal illi l-aħħar kunsinna ta' warfarin waslet fl-4 ta' April li għadda. Joe Cassar qal illi hemm problemi ta' manifattura u għal daqstant qed ikun hemm diffikultajiet sabiex l-aġenti lokali jissupplixxu dan il-prodott. Joe Cassar ikkonferma illi l-istok tal-warfarin mhux wieħed stabbli u qal illi kien għalhekk illi d-Dipartiment Ċentrali tal-Procurement and Supplies qed f'diskussjonijiet ma' dipartimenti oħra sabiex jinstab sors ieħor. Intant, ċifri parlamentari juru illi bejn l-2007 u l-2011 il-pilloli out of stock qabżu l-400.